kiċ kem briqet jinżamm arrestat fil-depaw tal-Furjana. One News jinsab informat li kiċ Cambridge arrestat min residenza tiegħu għall-ħabta tas-sjata fil-Ogħżu ta' bejn il-lejl ta' 2 u 3. Matul il-ġurnata ġew mitkellma numru ta' persuni, fosthom Brian Tonna minn Nexia BT. L-investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tat-Taqsima għar-Reati Ekonomiċi. Fil-jum ta' 2, l-imħallef Edwina Grima ordnat li jiġu friżati l-assi ta' kiċ Kembri u Martu u Brian Tonna minn Nexia BT fost oħrajn. Dan wara li l-Avukat Ġenerali preżentat talba sabiex jiġu friżati l-assi. Il-qorti qalet li kien hemm suspett raġonevoli fuq kiċ Kembri u Brian Tonna marbuta ma' akkużi ta' ħasil ta' flus skont il-liġi ta' Malta. Dan kien pass importanti li ttieħed mill-Avukat Ġenerali Victoria Buttigieg. Intant, id-Deputat Nazzjonali lista Jason Azzopardi naqas mill-li jirkonoxxi dan il-pass mill-Avukat Ġenerali u qal li dan kollu sar grazzi għad-Deputat Avukat Ġenerali.